Nsellimlek se nintroduċik ftit għal kunċett ta' kjażmu fl-istruttura tal-kantilena ta' Pietru Kaxaru. Proposta li qed inressaq tikkonsisti f'dan li l-fasla strutturali tal-kantilena mhijiex ta' natura lineari imma waħda kjastika. Tibsa nispjega. Kjażmu x'jiġifieri? Kjażmu huwa figura tad-diskors fl-arti retorika li tesprimi teknika letterarja li biha qatt ta' kliem jew ideat jiġu repetuti bil-maqlub f'għamla ta' paralleliżmu invers. Issa il-kelma kjażmu tiġi mill-Grek kiasma li tfisser titraversa li tiġi minn kiazo, jiġifieri tieħu l-għamla tal-ittra ki bil-Grek. L-aġġettiv jiġi kjastiku mhux kjażmiku bl-emme. Hawnhekk għandek 3 eżempji ta' kjażmu. L-ewwel wieħed huwa kjażmu sempliċi, propożizzjoni A tirrepeti ruħha isfel, il-B tirrepeti ruħha isfel ukoll u fin-nofs għandek il-vers jew il-ħsieb ewlieni li jorbothom flimkien. It-tieni figura hija kjażmu iktar kumpless bħall-ewwel waħda imma iktar kumpless għandek 6 propożizzjonijiet li qegħdin f'mera kollha isfel bil-maqlub inversi u l-istess il-ħsieb tan-nofs jibqa' ċentrali. It-tielet figura turik it-teknika kjastika fejn għandek il-3 propożizzjonijiet ABC hemm it-tiwja fejn il-kompożizzjoni jew il-prodott jasal għan-nofs u allura il-propożizzjoni ki fin-nofs u mbagħad jerġgħu jirrepetu il-propożizzjonijiet b'mod invers kif qed tara l-hemm isfel. Hemm isu mera bejn fuq u isfel. Dak huwa kjażmu. Hawnhekk għandek il-kantilena ta' Pietru Kaxaru innota mill-ewwel li fejn qed turi l-vleġġa hemm il-vrus 7 sa 10 fil-manuskritt oriġinali ta' Brandan Kaxaru li hawnhekk huma mneħħija għaliex meta tara l-istruttura kjastika tinduna li fil-fatt dawn ma jagħmlu ebda sens fih dan l-istruttura. Il-versi ċentrali huma eżattament fin-nofs fejn Pietru Kaxaru jesprimi l-ħsieb ewlieni tiegħu l-illużjoni mimli tensjoni u konflitt. Tara li l-vrus tan-nofs huma imdawrin b'involukru nsejħulu jew envelope ta' vers identiku. U dak jindika fil-fatt huwa indikazzjoni tal-kjażmu. Dan huwa ir-ritornell u imbagħad aktar ma noħorġu hemm vrus paralleli f'dak li jmiss fejn jiġi ddikjarat stat ta' fatt għandek involukru ieħor fejn għandek ripetizzjoni tal-istess kelma jekk tinnota. Envelope ieħor. Imbagħad nibqgħu ħirġin. Aġir deċiżiv fuq u isfel, azzjoni meħuda fuq u isfel, dak li ma jidhirx fuq u isfel bħal f'mera, dak li jidher fuq u isfel b'mod invers u l-aħħar waħda sejħa qasmih, l-ewwel vers u l-aħħar vers. Dawn il-frus ta' fuq u isfel jagħmlu speċi ta' ċrieki bħal qed nuri hemmhekk bil-vleġeġ u dawn iċ-ċrieki huma 7 bħalma huma fil-kjażmu klassiku. Fl-istrofa ta' fuq għandek xbijat marbuta mal-ilma u fis-tieni strofa xbijat marbuta mal-art. Fil-fatt dawn jikkumplementaw il-xulxin. Wieħed huwa fluidu l-ilma, l-ieħor l-art hija aktar solida u allura Pietru Kaxaru qed juża dawn il-xbijat biex jorbothom flimkien fiċ-ċentru li jibbilanċjaw il-xulxin perfettament. Il-struttura għandha ċ-ċentru marbut mal-żewġ vrus tat-tarf sejħa smieħ bħalma huwa f'kull kjażmu
klassiku u taraw minn barra għal ġewwa hemm unità li jippuntaw kollha lejn il-muftih interpretattiv fin-nofs. In-nofs allura qisu hemm ċrieki jikbru minnu bħal meta tixħed ġebla fl-ilma u nistgħu impinġuha b'dan il-mod fejn qed tara l-istruttura b'mod tekniku tal-vrus kollha marbutin flimkien maċ-ċentru. Nistgħu naruha wkoll mod ieħor b'mod ċikliku u taraw hawnhekk il-bilanċ perfett, l-ekwilibrju perfett li biha hi maħduma il-kantilena fl-istruttura tagħha. Kollha jippuntaw għal vers tan-nofs u mbagħad jerġgħu jibqgħu iduru. Jekk tara ż-żewġ strutturi waħda lineari kif konna naqrawha qabel u dik kjastika li qed nipproponi, tara hemm differenza kbira. Il-lineari fiha żbilanċ evidenti u anki konflitt bejn il-parti tan-nofs li kienu jagħtuha l-importanza u il-parti li fuqha tistrieħ il-bqija tal-kompożizzjoni. Il-karatteristiċi tipiċi ta' kull kjażmu klassiku huma dawn li ġejjin u għalhekk qed niġbor issa dak li għedni kemet ftit qabel. Il-vrus huma organizzati madwar fus wieħed bħal f'mera minn barra għal ġewwa. Bħalma rajna l-ewwel vers tematikament u semantikament jikkorrispondi mal-aħħar vers, it-tieni vers ma' minn fuq, mat-tieni minn taħt, it-tielet mat-tielet u l-bqija bħal ċrieki madwar il-vers tan-nofs li joqgħod waħdu. Iċ-ċrieki huma ġeneralment seba' kif rajna. Il-vers tan-nofs tematikament u semantikament jorbot direttament maż-żewġ truf tat-tarfnet, is-sejħa smigħ. Il-vrus kollha tematikament u semantikament jittimgħu lill-vers tan-nofs u jqegħduh l-ewlieni fosthom il-koll. It-tifsira tat-test sintattikament jinsab kollu kemm hu fil-vers tan-nofs. Minn fejn tnebbaħ Kaxaru biex jagħmel il-kjażmu tiegħu. Hemmhekk għandna l-kantilena u għandna żewġ tnebbiħiet tekniċi minn Ibn Guzman u l-Koran mir-retorika ebrajka tat-Testament il-Qadim u t-Testament il-Ġdid u t-Testament il-Qadim li jorbot mal-oħrajn. Tnebbih konvenjenti għandek l-esperjenza tal-ħajja ta' Pietru Kaxaru, it-tiswir intellettwali tiegħu, il-kundizzjoni morali tiegħu u possibiltajiet oħrajn. Dawn se narawhom bil-mod u fil-qosor ħalli nifhmu it-tnebbiħiet x'inhuma. Nibdew l-ewwel bil-Koran u Ibn Guzman li għex fis-seklu 12. Kien Franz Hamut l-aktar li ġibdilna l-attenzjoni fuq is-sura żgħajal tal-kantilena fit-tradizzjoni ta' Ibn Guzman mill-vokabularju sikolo Arbi u Andalusi Arbi tagħha. Il-biċċa l-kbira tal-prodott poetiku ta' Ibn Guzman u l-iskola tiegħu huwa ta' fasla kjastika. Id-diwan ta' Guzman hija xhieda biżżejjed ta' dan. It-tnebbih tal-kjażmu f'din it-tradizzjoni ġie mill-Quran li kemm bħala opra unitarja kif ukoll f'ħafna mill-loqsma partikulari tiegħu, inkluż Ajat al-Kursi, jiġifieri l-aktar vers ewlieni tal-Quran, huma fil-fasla kjastika. Kemm fil-Quran kif ukoll fil-poeżiji ta' Ibn Guzman u s-segwaċi tiegħu it-teknika retorika jużata bħal fil-kantilena biex jipprovdu muftih interpretattiv daqskemm ukoll għodda mnemotika, jiġifieri biex titfakkar. It-tieni il-Bibja u r-retorika kjastika ebrajka. Spiss it-teknika letterarja kjastika tissejjaħ ebrajka jew profetika minħabba li l-oriġini preżunt tagħha fl-eqdem letteratura biblika, partikolarment mill-profeti kittieba. Xi akademiċi jipprospettaw li kien minn hawn li t-teknika kjastika infirxet fost diversi kulturi tad-dinja, inkluż fl-influenza fuq il-Quran imbagħad fuq it-Testament il-Ġdid. Il-Testament il-Ġdid, partikolarment l-Evanġelji, iżda wkoll biċċiet mill-littri ta' San Pawl jużaw it-teknika kjastika sikwit għall-istess raġuni li ntużat fil-Quran u biċċiet letterarji oħrajn bħal f'Omeru. It-teżi li Kaxaru kien minn familja Ludija tissuġġerixxi li kien bitla sew tal-eżeġeżi scritturali daqskemm tal-iskrittura kjastika tal-Testament il-Ġdid u l-Qadim. Il-kantilena ma tidhirx li sempliċement tagħmel self ta' xbijat bibliċi għall-grafika tagħhom,
imma hija aktar profonda, komplessa u wiesa ir-rabta ta' bejniethom milli nħaseb s'issa. Imbagħad l-esperjenzi tal-ħajja ta' Kaxaru l-ewwel nett dejjem kien hemm l-ispekulazzjoni dwar x'tip ta' rabta bejn it-tema tal-kantilena u l-ħajja personali ta' Kaxaru. Il-falliment ta' prospettivi matrimonjali tiegħu pereżempju il-waqa' ta' daru ma' swar tal-Emdina, il-qtil ta' ħuh Kola u oħrajn ġew issuġġeriti bħala possibbiltajiet. U x'inhi l-possibilità? Il-fatt jibqa' li l-kantilena tirrakkonta storja ta' delużjoni kbira li tista' tkun personali daqskemm ġenerika. Konvenjentement it-teknika kjastika tat lil Kaxaru l-possibilità li l-ewwel qiegħed il-pathos ewlieni tiegħu bħala l-fus tal-kompożizzjoni tnebbaħ biha tal-konsiderazzjonijiet l-oħra, jostor il-muftieħ interpretattiv fih dana stess u jħejji kompożizzjoni li tgħin il-memorja biex tiftakara bħalma għamel Brandan fil-fatt sa' żewġ ġenerazzjonijiet wara li għex Pietru Kaxaru. Tielet it-tiswir intellettwali diversi elementi fil-kantilena jiġdu għax-xejra predominantement platonika tal-ħsieb tagħha fosthom l-għamla narrattiva tagħha, l-ideoloġija profana u sekolari, it-tisħiq esklusiv fuq il-ħiliet umani affettivi u voluttivi u mhux fuq dawk intellettwali. Dawn huma platoniċi. Madankollu l-metodoloġija silloġistika hi purament aristotelika. Dan jixer tal-fatt li fil-waqt li Kaxaru kellu tħejjija akademika skolastika aristotelika li kien mistenni minnu li jkun fidil lejha f'kull aspett tagħha, fl-istess waqt rabba fih innifsu propensità l sistema filosofika ta' ħsieb kważi opposta liha, jiġifieri dik platonika. Fil-prattika dawn iż-żewġ sistemi kunċettwali u metodoloġiċi ma jaħdmux flimkien u tħaddim simultanju tagħhom minn Kaxaru joħloq konflitt pragmatiku konsiderevoli, għalhekk konvenjentement Kaxaru juża t-teknika kjastika biex jesprimi wkoll għal darb'oħra dan il-konflitt. Il-kundizzjoni morali ta' Kaxaru. Kaxaru kien jgħix f'relazzjoni ta' dnub mortali għal dak iż-żmien meqjus hekk ma' waħda mill-iskjavi tiegħu kien jisimha Mika kunjom ma nafux. Huwa kien jikkoabita magħha f'daru għal irxieren ta' snin flimkien mal-erba' wlied illeġittimi tagħhom, għalkemm ipotetikament seta' jiżżewwiġha dan qatt m'għamlu u lanqas ma' ħadd ieħor. Nistgħu nobsru kemm dan ħoloq tensjoni fil-ħajja soċjali u politika ta' bniedem tal-istatura tant għolja ta' Kaxaru, inkluż f'uffiċċji ekklesjastiċi. Aktar minn hekk, bl-ebda mod ma nistgħu nisqu xejn anqas fuq il-konflitt morali possibilment aktar intens minn dak li għadni kemm semmejt li din is-sitwazzjoni kostantement ħolqot għal Kaxaru fil-kuxjenza personali tiegħu fejn bħala bniedem tas-seklu 15 għex instatu pakkati jiġifieri fid-dnub. Konvenjentement għandna konflitt hawnhekk li Kaxaru jdaħlu fil-kjasmu tiegħu. Possibiltajiet oħrajn għalkemm rajna xi tnebbiħiet il-ħajja personali ta' Kaxaru ma nistgħux neskludu oħrajn li forsi ma nafux bihom jew li nistgħu nobsru bihom. Fost dawn nistgħu nsemmu hawnhekk tnejn biss. L-ewwel nett it-twemmin astroloġiku. Kaxaru jista' qed jibbilanċja s-sinjali tal-ilma fl-ewwel strofa ma' dawk tal-art fit-tieni. Kien hemm nut u kien mitla probabbli ta' dan li s-sinjali tal-art irroddu s-sigurtà lill-instabilità tal-ilma, jgħalmuhom l-prattiċità u l-bqija. Dan kollu jista' joffri għana miżjuda mal-użu tal-kjażmu. Imbagħad hemm nistgħu nsemmu wkoll kritika ġeopolitika bħalma spiss kien isir mill-poeti tardivi tal-qorti Andalusa, Kaxaru jista' qed juża immaġinarju arkitettoniku għal diskussjoni politika fuq it-tmexxija ta' Malta filwaqt li fl-istess ħin jibbilanċja dan ma' mottivi likwidi li fit-tradizzjoni twila Musulmana jissuġġerixxi l-imħabba u traxxendenza reliġjuża. Dawn huma possibbiltajiet. Mela, fuq medda ta' 50 sena ta' stħarriġ akademiku tal-Kantilena, l-istudji fuq il-fasla strutturali tagħha kienu ftit. Jista' jkun l-istruttura kjastika tal-Kantilena qatt ma ġiet innotata qabel kien dovut għal fatt ta' diversi raġunijiet. Fosthom li l-ewwel il-fasla fiżika tal-poeżija dejjem tqiset bħala waħda konvenzjonali u għalhekk lineari bħal kull poeżija oħra, l-istruttura tagħha
qatt ma ġiet maħuda b'mod holistiku meta tqis ukoll il-ħajja ta' Kaxaru u affarijiet oħrajn. Il-kritiċi trattaw mat-test b'sistema ta' possibilità internalizzata li biha għamlu assunzjonijiet istituzzjonali żbaljati. Ittrattaw it-test bħalli kieku kien test ieħor li huma familjari miegħu. In-nuqqas tal-fin tal-istruttura kjastika tal-kantilena matul iż-żmien seta' jesponija għal interpretazzjonijiet żbaljati u arbitrarji. Hawnhekk għandek id-dera sħiħa tal-istruttura kjastika tal-kantilena bħalma rajna qabel u din ixbiha turi il-bilanċ u l-ekwilibrju tal-kantilena fl-istess ħin turi l-organizzazzjoni kollha tal-frus minn barra għal ġewwa kemm minn fuq u kemm minn isfel lejn ċentru wieħed li huwa il-muftih interpretattiv tagħha. Ringrazzjak tal-attenzjoni tiegħek.